Il-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista vota favur li Jean-Pierre De Bono jimla l-post battal fil-Parlament minn David Stellini. Għal din il-pożizzjoni wara l-interess tiegħu wkoll il-kandidat Kevin Kutajjar. I-proċedura mitluba mill-Istatut tal-Partit Nazzjonalista li l-għażla ta' persuna biex tkun koopted fil-Parlament issir b'elezzjoni segreta fost il-membri tal-Kumitat Eżekuttiv. Il-votazzjoni ssir wara preżentazzjoni mill-persuni interessati u diskussjoni fost dawk preżenti. Waqt l-istess laqa l-Kumitat Eżekuttiv iddiskuta wkoll ir-riżultati elettorali wara l-elezzjonijiet tas-Sibt li għadda. Fis-qarrija jingħad li l-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit ħanota ta' dawn ir-riżultati u fil-waqt li rikonoxxa t-telfa kbira li kiseb ikkommenta ruħu li jifhem sew il-messaġġ mibgħut mill-elettorat. Din il-pożizzjoni kienet spjegata wkoll mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija li fit-tmiem il-laqgħa qal lill-midja li l-partit qed jikkommetti ruħu li jisma' aktar lin-nies u jara li l-messaġġ tal-poplu jasal aktar ant il-partit daskemm il-messaġġ tal-partit jasal aħjar ant il-poplu. Sa dan it-tant fil-bidu tal-laqgħa Markentini Sammut ħabbar li kienet jirreżenja mill-kariga tiegħu fit-tmexxija tal-Kumitat Eżekuttiv. Minħa tiegħu Adrien Delija talab lill kumitat Eżekuttiv jagħti vot ta' fiduċja lil Markentini Sammut. Dan għadda b'mod unanimu iżda Sammut tenna l-pożizzjoni tiegħu li jirriżenja mill-kariga.